Ċirkolari li wasset Antnet News tikkonferma iswed fuq l-abjad l-aħbar li konna żvelajna dwar id-tbatija li qed jgħaddu minnha il-pazjenti li jiddaħħlu fl-emerġenza. Ċirkolari li ħarġet propju ftit tal-jiem biss wara li seħħew żewġ imwiet fil-kuruturi tal-istess emerġenza. Iċ-ċirkolari iffirmata mill-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei Silja Falzon tgħid li m'għandu jkun hemm ebda ħela ta' ħin sakemm il-pazjent ikun trasferit mid-Dipartiment tal-Emerġenza għas-sala, anke meta l-fajl bir-rekords tal-pazjent ikun għadu mhux disponibbli fil-ħin ta' trasferiment. Bosta infermieri, tobba u professjonisti mediċi jkunu saħqu ma' dal-istazzjon li l-burokrazija żejda li hemm fl-Isptar Mater Dei qiegħda xxekkel il-ħidma impekkabbli tal-ħaddiema, partikolarment fl-emerġenza. Oħrajn insistew li preżentament huwa fatt magħruf li n-nuqqas ta' impjegati diġà huwa ta' pis għal ħaddiema li jaħdmu u jagħtu l-100% tagħhom bilan li salvagwardjaw ħajjet il-pazjenti. Ftit wara l-aħbar li kien żvela Net News, il-Ministeru tas-Saħħa kien ħares qarrija fejn fiha fl-ebda mument ma ċaħat il-fatt li żewġ persuni mietu fil-kurutur tal-emerġenza tal-isptar, qal li ċaħat li dawn il-persuni mietu minħabba proċeduri relatati mal-fajls tal-pazjenti. Iżda nsab din iċ-ċirkolari ħarġ b'mod ċar li verament kien hemm ċirkustanzi ta' dewmien biex jassu l-fajls tal-pazjenti. Mistoqsijiet li dan l-istazzjon kien bagħat lill-Ministru Chris Fearn dwar din is-sitwazzjoni ferm delikata għadhom sal-lum mhux imwieġba. Dan kollu qed ikompli jitfa' pressjoni fuq is-sitwazzjoni preżenti fl-Isptar Mater Dei hekk kif fl-aħħar ġimgħat qed ikun hemm kajos sħiħ fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Bosta persuni jgħidu qed idumu sija twal sabiex jinqdew u bit-tobba l-infermieri jisqgħu rumani li l-Gvern u l-Management mhux jagħtu każ il-bżonnijiet tagħhom u l-pressjoni kbira li qed ikollhom.